Fl-istqarrija l-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja fakkret li skont il-liġi huma tnejn biss il-modi illi bihom tista' tipproċedi fl-investigazzjoni tal-kondotta ta' imħallef. Il-Kummissjoni tista' tinvestiga ġudikant minn raja skont kif tipprovdi l-Kostituzzjoni ta' Malta. Jekk f'din l-investigazzjoni l-Kummissjoni ssib nuqqas fil-kondotta tal-ġudikant, l-unika miżura li tista' tieħu hija li tiġbed l-attenzjoni tal-ġudikant għall-aġir tiegħu. Hawnhekk il-Kummissjoni rrimarkat li fil-passat diġà investigat lil imħallef Lino Forġa Sacco u ġibditlu l-attenzjoni. Il-Kummissjoni fakkret li tista' tinvestiga wkoll ġudikant jekk l-Speaker tal-Parlament jirreferila mozzjoni għat-tneħħija tal-imħallef mill-kariga tiegħu. Il-Kummissjoni spjegat li wara li tkun irċivit mozzjoni bħal din tagħmel rapport lill-Speaker u jekk dan ir-rapport jikkonkludi illi ma kienx hemm imġiba ħażina min-naħa tal-imħallef allura ma tittieħed l-ebda azzjoni. Jekk iżda ir-rapport isib li l-imġiba ħażina tal-imħallef tkun ippruvata, il-mozzjoni tiġi kkunsidrata mill-Parlament li jekk japprova ikun imiss lill-President ta' Malta illi jibda l-proċeduri għat-tneħħija tal-imħallef mill-kariga tiegħu. Il-Kummissjoni qalet illi hemm min jaħseb illi meta ma jisma' xejn minn għandha hija ma tkun qed tagħmel xejn, iżda dan huwa l-bogħod ħafna mir-realtà. Il-Kummissjoni fakret illi għandha imposti fuqha bil-liġi obbligi ta' riservatezza illi ma jippermettulix li tiżvela pubblikament dak kollu li tkun qed tagħmel jew tiddiskuti. Barra minn hekk, qabel ma l-Kummissjoni tieħu deċiżjoni, jrid ikun hemm diskussjoni bejn il-membri tagħha u dan mhux dejjem jippermettilha taġixxi bil-ħeffa li tkun tixtieq. Għamlet ċar iżda illi mhix ser tikser il-liġi sabiex tevita li tiġi ikkritikata u żiedet illi jekk hemm xi kritika illi għandha ssir dan ir-rigward din għandha ssir lil min għandu s-seta illi jibdel il-liġi. Fl-istqarrija l-Kummissjoni ħasset ukoll il-ħtieġa illi tagħmilha ċara illi espressjonijiet ta' fiduċja f'xi ġudikant minn entitajiet estranji għall ġudikatura mhumiex se jkundizzjonawha fix-xogħol tagħha.